L-ikbar unur ta' ħajti huwa li nservi lil dan il-pajjiż bħala Prim Ministru. Kienu 4 snin li fihom il-pajjiż kiseb ħafna, bis-saħħa tax-xogħol, il-bżulija u d-determinazzjoni tagħkom. Huwa proprju dan ix-xogħol u dan is-suċċess li jagħmel l-elezzjoni li ġejja daqshekk importanti. Għalhekk, f'dawn il-ġranet li ġejjin, inħeġġiġkom biex tgħinuni nwassal dan il-messaġġ. Dan huwa l-aqwa żmien ta' pajjiżna. Illum dan il-pajjiż għandu fost l-aqwa ekonomiji fl-Ewropa. Il-qatt qatt ma kien daqshekk baxx u l-finanzi qegħdin tassew fis-sot għall-ewwel darba f'aktar minn 30 sena. Il-familji qed jgħixu tassew aħjar u jemnu li l-livell tal-għajxin tagħhom se jkompli jitjieb fil-futur. Qed ngħixu f'pajjiż ottimist u pożittiv. Din il-bidla kollha ma saritx f'25 sena, iżda saret f'4 snin biss. U għad fadal ħafna x'isir. L-għażla li se jkollna quddiemna hija waħda serja u li jista' jkollha konsegwenzi fuq il-livell tal-għajxin tal-familja tiegħek u tal-familji Maltin u Għawċin kollha. Irridu niddeċiedu jekk se nkomplu mixjin f'din it-triq ta' progress, jew jekk ixħer reġgħu lura l-arloġġ lejn il-politika tal-passat, lejn koalizzjoni ta' konfużjoni. Ejja ma nifqux nofs triq. Baqa bil-wisq aktar suċċessi quddiemna u kisbiet li nistgħu nwettqu flimkien. Suċċessi li jkomplu jsarfu f'pajjiż aktar modern. Suċċessi li jsarfu f'ħajja aħjar għall-familji tagħna. Suċċessi li jgarantixxu l-aħjar futur għall-ġenerazzjonijiet ta' warajna. Għaliex l-aqwa żmien ta' pajjiżna għadu ġej.